Lorenz Gonzi fil-Parlament kien qed jitkellem dwar il-vot tiegħu favur ir-rakkomandazzjonijiet li saru fl-aħħar Kunsill Ewropew. Gonzi qal li qabel ma' rakkomandazzjonijiet tal-Kunsill Ewropew biex jerġa' jolli l-età tal-pensjoni. Lorenz Gonzi qal jekk ma terġax togħla l-età tal-pensjoni, il-pajjiż ifalli. Dan huwa l-aktar ċertifikat ta' inkompetenza mill-Prim Ministru li l-Gvern tiegħu ilu fil-poter 23 sena, jgħid il-Partit Laburista. Fis-qarja l-Partit Laburista fakkar li dan huwa l-istess Prim Ministru li ppresida fuq riforma tal-pensjonijiet lura fis-sena 2006. Dakinhar Gonzi kien qal li biżieda fl-età tal-pensjoni għal 65 sena l-affarijiet kienu ser jissolvew. Il-Partit Laburista jgħid li Lorenz Gonzi qed imexxi gvern inkompetenti li jolla l-kontijiet tad-dawl u ilma, żied l-għoli tal-ħajja u issa ser jerġa' jolli l-età tal-pensjoni. L-istess Prim Ministru qal il-Partit Laburista li jaqbel li titneħħa żieda l-għoli tal-ħajja iżda u sħabu jibqgħu bżieda ta' €500 fil-ġimgħa.